Senjuri, nselmilkom ġdid grazzi tal-inqattu magħna l-programm Ribna ftit minuti kollox qabel l-aħbarijiet inżommukom aġġornati dwar dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem b'doża politika. Illum se neddedikaw ftit minuti għal Christine Amajra. Christine Amajra, ex-ġurnalista tan-Net, ex-ġurnalista tat-Times u l-lum il-ġurnata tifforma parti mit-tim tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Christine Amajra f'artiklu reċenti infexxet f'attakk nsejjaħlu jien għal dawk li xi darba jew oħra għamlu parti mit-tim tal-ġurnalisti li rappreżenta l-Istazzjon 1 li jissejjaħlu is-Super One. Għamlet referenza bħalli kieku kien xi diżunuri li wieħed tela mill-kmamar tal-aħbarijiet tal-Istazzjon 1, inkluż jiena li qed nagħmel dan l-istess programm kemm tallimt minn dan l-istazzjon u kemm kien ta' onur għalija u flimkien ma' sħabi li nkomplu nikkomunikaw il-messaġġ u n-narrattiva tagħna. Mhux biss naturalment il-preżentaturi, iżda anke il-ġurnalisti li ffurmaw parti mill-Istazzjon 1 u kienu bosta ministri u anke bosta segretarji parlamentari u membri parlamentari li bdew il-karriera tagħhom propju mill-Istazzjon 1 fejn talmu uħud mill-iskills li għadhom jużaw illum il-ġurnata. Dwar dan jien tajthom introduzzjoni qasira ħafna, iżda Nolan se jidħol iżjed fid-dettall dwar x'kitbet Christine Amajra u x'fisser il-messaġġ tagħha u anke forsi l-ħsibijiet li tqanqlu minn bosta membri parlamentari li mill-ġurnata jiffurmaw parti mill-grupp parlamentari Laburista. Nħalli fidejn Nolan. Christine Amajra hija ġurnalista tan-Net u tat-Times. Bħalissa qed taħdem fit-tim tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. U għalija li tkun ġurnalist tas-Super One huwa diżunur. Għaliex hija ngħid hekk. Amajra f'artiklu t-opinjoni fuq it-Times of Malta attakkat lill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. Dan għaliex skonta qed jagħmel l-istess bħalma kien jagħmel meta kien ġurnalist mal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One. Imma eżatt xi tittajt. Li hu ħażin li tkun ġurnalist mal-One bħala xi forma ta' intimidazzjoni? B'reazzjoni għal dan l-artiklu kienu bosta ministri u deputati tal-gvern li fil-passat kienu ġurnalisti fl-istess Kamra tal-Aħbarijiet li qalu kif għall-Partit Nazzjonalista li tkun ma' dan l-istazzjon jaħsbu illi huwa xi diżunur. Meta fil-verità dan huwa onur. Fost dawn hemm il-Ministri Jonathan Attard, Miriam Dalli u Giulia Farrugia, is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield u deputati Amanda Spiteri Grek, Ramona Attard u Rosjen Kutajjar. Huma saħħu kif għalihom din ma jikkritika xejn u gburin minn fejn bdew. Gburin illi kienu ġurnalisti fil-Kamra tal-Aħbarijiet li waslet għall-akbar rebħ elettorali biex pajjiżna ikollu gvern li jixraqlu. Fuq kollox gburin li telgħu tarġa'. Però araw x'differenza ta' b'mod kollettiv il-Ministru u deputati tal-Gvern uraw solidarjetà mal-ġurnalisti tal-Partit Nazzjonalista stess li qed ibatu l-konsegwenza ta' partit fallut. Jidher li l-Partit Nazzjonalista għandu dritt juża ex-ġurnalista tan-Net biex tattakka lill-ex-ġurnalisti tas-Super One. Għax xi ħaġa oħra, dan minkejja li hu attakk fuq il-ġurnalisti hawn ma jimpurtax. Dak hu il-Partit Nazzjonalista. Ekku, grazzi Nolan, jekk għal Christine huwa xi diżunur li tkun tifforma parti mill-Istazzjon 1 u anke f'isem il-ħaddiema kollha li jagħmlu parti minn dan l-istazzjon u l-ġurnalisti u dawk illi bdew il-karriera tagħhom minn dan l-istess stazzjon u lum il-ġurnata baqgħu jaspiraw u bnew il-karrieri tagħhom. Għalina u anke l-ħidma illi tagħmel il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One żgur mhux forsi illi mhuwiex diżunur. Intant aħna se nieqfu għal dan il-programm bħal dejjem ftit minuti kollox ribna qabel l-aħbarijiet u wara l-programm bil-fatti fis-7:15 filgħaxija fejn naddulkom aġġornamenti kontinwi dwar dak kollu illi qiegħed iseħħ madwarna. Grazzi mill-ġdid talli kontu magħna, nselmilkom u nintaqgħu mill-ġdid għal programm ieħor Ribna fuq One fis-7:15 filgħaxija.